Interconnect Malta laħqet ragward importanti fl-iżvilupp tat-tieni interconnector tal-elettriku ta' Malta bir-rakkomandazzjoni għal ta' kuntratt ta' 34 miljun u 200,000 euro għal manifattura u l-installazzjoni tal-cables li se jgħaddu minn taħt l-art. Wara proċess ta' evalwazzjoni dettaljata, Selspa ġiet magħżula biex twettaq din il-fażi kruċjali tal-proġett. Il-kuntratt jinkludi l-provista, it-tħaffir, l-installazzjoni u r-restawr ta' 21 km ta' kejbil ta' voltaġġ fi Sqallija li jibda mill-punt fejn jidħol il-kejbil li jkun ġej minn taħt il-baħar f'Marina di Ragusa sal-istazzjon ta' 220 kV f'Ragusa. F'Malta, 1.8 km ta' kejbil ser jitqiegħed bejn it-terminal tal-Matap u l-post fejn jidħol il-kejbil li jkun ġej minn taħt f'Dallis. Dan il-proġett huwa parti minn strateġija usa ta' Malta biex ittejjeb is-sigurtà tal-enerġija u żżid l-integrazzjoni tal-enerġija rinnovabbli fil-grid nazzjonali tal-elettriku. Il-proġett IC2 se jirdoppja l-konnessjoni elettrika ta' Malta ma' Sqallija u jippermetti aktar stabbiltà u flessibilità biex jiġu inkorporati sorsi ta' enerġija rinnovabbli minn barra l-cables li hemm bżonn taħt l-art. Issa qed isiru żewġ tenders oħra, kuntratt ta' 185 miljun euro għal manifattura u l-installazzjoni tal-kejbil li ser jitqiegħed taħt il-baħar u kuntratt ta' 12 miljun euro għal switchgear ta' 220 kV, panelli tal-kontroll u sistemi tat-tifi tan-nar. Dan ser iwassal biex l-infrastruttura tal-enerġija ta' Malta tkompli titjieb u tissaħħaħ. B'reazzjoni għal dan il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli saħqet dwar l-importanza tal-IC2 għal miri tal-klima ta' Malta. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' ICM l-Inġinier Ismail D'Amato għalli fil-waqt il-komplessità u l-ispejjeż involuti huma konsiderevoli, dan it-tragward jirrifletti l-impenn tal-kumpanija biex twassal wieħed mill-aktar proġetti ambizzjużi li għandha Malta fl-enerġija. Kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Programm ta' Fondi għall-Iżvilupp Reġjonali Ewropew 2021-2027, il-proġett IC2 jirrappreżenta investiment sinifikanti fl-infrastruttura tal-enerġija ta' Malta u s-sostenibilità fit-tul.